Grazie ħafna Reni. Issa kif qegħdin taraw wasalna l-ħin biex nagħmlu daqsxejn riċetto kif dejjem ngħidilkom meta jkolli l-tur miegħi hawnhekk ħajja ġej jagħmlilna xi ħaġa tal-ħelu. Issa dawn min ikun qiegħed sam ovvja nħabba lajtu affarijiet hekk, wieħed imbagħad ikun jippreparar ruħu għal-dikinar tal-lajt. Eżatt. Mela qullum se nagħmlu tur. Ħanagħmlu xi ħaġa daqsxejn differenti, ħanagħmlu sponge cake bl-irkotta. Għal-lister? Sa' ġifiri, bħala riċetta miġ da' sekk komplikata. Ja, faċli immens. Issan rumu kol. Ma fiex ħafna prodotti u ħafna affarijiet x'itħallat u x'tagħmel. Tajjeb, aħjar. Dement li tagħmel l-ispanċ, ġifiri, u tlesti l-ispanċ, u hekk imbagħad bl-irkotta. Faċli. Imma qabel ma nibdew, ejja nerġgħu naraw, jew inkella, ejja għandna mmorru naraw l-ingredjenti li għandna bżonn għal din ir-riċetta. Mela fidej turu u xanna bżonn nagħmlu l-ewwel ħaġa. Issa l-ewwel ma nagħmlu huwa f'saqt il-bajt. Okej. Issa ħanħallatlu lill-mami jew issa jiena ħanuża eħe, ħanuża sponge tal-pakkett. Sewwa. L-ispanġ tal-pakkett fuq wara jkollok miktub ir-riċetta xi tkun titgħamel u jtik il-guide eżatt tagħmel step by step. Ġifieri hekk inti pass biex tam biex ngħidlek tifollow ja eżatt. Eh, tifollow ja eżatt. Ħajġik eżatt. Għax da ħajtik eżatt kemm titfa' bħala doża li titfa' affarijiet, kemm ħaddewhom fil-forn. Kollox bleżatt. Perfekt. Fuq wara tal-pakkett itik id-doż eżatt. Issa kull ma ħanagħmel jiena ħadd f'saqt il-bajt għalih. Sewwa. U għamiltu ġo bawl, ħanżidlu l-ilma. Ħanħallatuhom flimkien, u mbagħad wara nibda nitfa' l-ispanġ mix, it-trab tal-ispanġ mix bil-mod. Tajjeb. Tibda titfa l-ilma? Kif qed tara, l-ilma u l-bajt ħallatni jhom flimkien. Issa ħanibdew nitfgħu it-trab tal-ispanġ. Ħanibdew nitfgħuh bil-mod il-mod. L-importanti nużaw nużaw qarbi. Is-sifter. Biex nagħmluh ma jkollokx boċċi. Tajjeb, dejjem importanti nagħmluha. U nagħmel hekk, kuxek. Bditfa' bil-mod. Issa Pollen, kol ma nkunu rridu nżidu magħha, rridu nitfgħula 2 teaspoons. Cocoa powder. Ħalli ma tibqax bajda hija, tu għan naqra. Nice. Mela, that was faċli. 12 minutes check medium speed. U inti mbagħad biex tajtu dik il-bjudija, just waddabtlu 1 teaspoon of cocoa powder. Perfect. Issa, il-ħadd preparajt forma 26 cm. Tellek ta' biex xaħam. Ok. U tfajtilha tqiegħ. U meta tagħmel it-tqiegħ, toqgħod iddawwar it-tqiegħ u tnaffu. Biex inti t-tqiegħ li qabad miegħu qabad. Jibqa' żejt innaħħuh. Biss, u hekk m'għandek dik ix-xaħam mal-mallan. Tajjeb. Issa l-istejna l-ispanġ u ħanitfgħu fiha. Issa kull ma rridu ndaħluha fil-forn. Nħum nipreparaw il-forn ftit minn qabel. Sewa, kif għamilt lek ġiġax, dak normalment dejjem nagħmlu. Nżammu ftit minn qabel dejjem aħjar. Intellaħ 180 grad. U ndaħluha fil-forn. U tħedunna madwar nofsija fil-forn. Biżajet, prosetturi kien ġik sabiħ, ne? ħoġbok? Issa, ħanaw kif. Nanduqħ. Ja, right. Xiħon u simma. Bala, ħanabdew namlu. Issa namlu taħli ta' biex namlu l-filling tijaw ta' ġewa. Issa, leħ namlu l-kotta u għaffariet u għek. Mela, l-għu l-muħandewbu u għal-kassar xogar ħandewbu biftet il-ma. Sewa? Sewa? Ħalli nħaltuħ ma l-kotta. Ftit il-ma mill-temmek. Kull ma għamilt ma 200 għamilt 60 ml il-ma. Issa, tista' tippreparali l-irkotta titfaħħilli fil-magna. Mela, l-irkotta qiegħda fil-magna. L-irkotta hija lesta, mela nistgħu nitfgħu. Nitfgħu dan bil-lest. Mela dan huwa l-ilma. Bl-icing bil-caster sugar. Bil-caster sugar, caster sugar. Ħallet nafli. Nistgħu nħawduh bil-mod. Okej, għandek fit. Ma tiċi tiħ spit għawwi dan. Eħe, ħjar. Issa ħankomplu nitfgħu x'ingredjenti li hom osna. Ħan nitfgħu ċ-ċikolata li preparajna mqatta bil-lest. U ħan nitfgħu l-candied peel. Konfettura. Xifu, dal-candied peel. Kemm inħobbu. U nerġgħu nħawdu kollox l-istess list. Aw, bħalma minn hawn. L-istess speed, isha. Speed. Għax inkella l-irkotta tinfaqa'. Kittieħ ħafna. Isir il-mani. Meta tinti.
differenza li onosna li non si doa cinnamon. Sa cinnamon wa segreta kollox li din riċetta se tagħmel ċertu toma. Inħobba s-sinnamon jiena. Kull ma rridu nagħmlu biex ma ntuwix ħafna xogħol. Kif is-cinnamon titħallat eżatt ma taħlita, noqgħod kif intaqsek. Issa, dan huwa l-ispanċ li sejna minn qabel. Sejna. Sejna l-ewwel. Ħanqtawlu l-witch biex inġibuh lex. Għalli mbata ħna naqilbuħ. Ok. Allora pers li uġej jitlanna, ek, l-ispanċ, ħana qtaħu biex nġibuħ invent. Issa għara li samna il-kejk samniħ minn nofs, għan xarbuħ bl-ikjer, għabel impoġu l-irkotta majo. Issa l-ikjer tista tuża l-gosti li tħobbindi. Mela, Poli, nissa li sejna l-irkotta bit-taħlita kollox, ħallatna kollox fl-imkien, ħanibdew nipoġġu l-irkotta għawek. Issa l-irkotta se tkun kemm ħoxna. Issa importanti li kif il-lestuwa u nipoġġuha u nagħmlu wiċċ fuq wiċċ, nħalluha tistrieħ fil-friġġ biex tista' tjanna fil-friġġ. Ħalli ma tinkun nistgħu nżejnu. Mela Poli, nissa għandna l-irkotta, tfajna l-irkotta minn hija kollha fin-nofs. Ġiet kemm ħoxna l-irkotta. Ma jimpuġġa. Ħappoġġu l-wiċċ fuqha. Sew. U nafsuha kemm, mhux li nistriħu ħafna, biex il-wiċċ jiġi level. Eh, jiġi il-wiċċ mal-ieħor. U nistgħu naqbdu u żejjed. Niġbruħ. Kif il-lestu minn hekk, inxarbu bil-komplament il-wiċċ l-istess bil-likjer li kellha. Sewwa. Importanti li nħalluha madwar 8 sigħat fil-friġġ. Ok. Biex jitissetja. Mhux hekk. Ħalli mbagħad kif inkunu kif jgħaddi l-ħin kemm inżejnuha u nistgħu nikluha u nużaw. Wara li għadda l-ħin u ħalli nieħu biżejjed jistrih fil-friġġ biex jilħaq is-soda u l-irkotta tilħaq tiġi biċċa waħda mal-kejk. Għax hu bħala huwa pers li huwa sponge fil-friġġ. Huwa tajb ukoll insejt ngħidulkom l-ewwel illi l-isponġ jekk illestuh minn qabel u nħalluh ftit fil-friġġ. Huwa tajjeb, illi meta taqsmu ma jiġikx dak il-frak. Jinqas ampulit. Għalhekk inti għandek tagħmlu ftit minn qabel u tagħmlu ftit fil-friġġ. Nice tip di, tajjeb. Issa, inti lestejn qgħu wara lestejn iħissa minn neħb l-irkotta għadda l-ħin, ħalek sulu l-wiċċ biex ikun. Tajjeb. Komplu. Lest, komplu. Nattu l-irkotta biex nagħmlu d-dawra. Bl-istess irkotta. Sa din min jippreferija jagħmilha minn ma jippreferijiex u jara li forsi. Issa kull ma jonqosna rridu nħokollu ftit ċokolata fuq u ftit trab ta' cinnamon. U ftit ċerri jismiha. Mela tu verament proset tiżjin bellezza, jien ħan ferralek tazza orange juice u sakemm inferralek u ħan jieħdu biċċa mill-cake, ejja naġgħu naraw l-ingredjenti li għandna bżonn għal dal-cake verament bellezza. Ma l-irkotta, l-cinnamon u l-ċikolata u l-konfettura. Perfett. Ġew tajbin, u? Delicious. Ippruvawha sponge cake, just follow direction li għandek fuq il-pakket tal-sponge mix, daqsxejn irkotta, daqsxejn konfettura, u għandek
Cake prosciutto. Well done. Thank you. Ta' oġu maddiħna.